Grammi u miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. Ma kif se nabbat neħles minnu? Kif se neħles minnu? Tejt nejt l-teres forsi titħuħ dejna. Naħseb ħajja tkun waħdek magħha Kri. Nħobbok, ta' Għallest nċempillek, okej? Okej Kri. Ħolħin tiegħek magħha. Provaw irranġaw kollox, mokka kemm bżonn toħorġu xi naqra. Dik hawn ġew ħadd infena. Iva vera, forsi nikkonvinċiha, forsi ma tafx kif. Trattab ftit rasa. Imbagħad tgħidli kif kun bajt. U tinsiex tażel illum. Għalli fili. Ciao. Għandi xi ħaġa importanti x'ngħidilkom. Jaw. Se nitilgħu għawdex aktar ta' spiss. Għala, Tajjeb niftaħ ħanut hemm ukoll. dan kif? Hekk għax kont qed naħseb bejn u bejn ruħi għad għaliex m'għandix nieħu riskju. Taf tiġina tajba wkoll. Inċ tixtieq, tifel jew tifla? Naħseb tifla tkun tixraqlek. Nista' narakom flimkien tqattaw daqsxejn ta' quality time. Tonfqu l-paga tal-papa flimkien. Xi trid? Kif minn tixxol int? Mhux affarijiet x'nagħmel jien. Ħawis m'għandek sales għaj tal-affarijiet tagħha ta'. Ħasra li ma tafx minnu l-boss. X'intom tagħmlu hemm? Ġejna sawa allura? Itilqu li minn hemm issa stess ċens. Raj nisma' minni jaraħ. U tistjelix il-paċenzja llum. Qabel inkirmuk mhux ħanitilqu. Tibżax. Għandna stejjer vera sbieħ biex nżommu la kumpanija interessanti lilha. All right, niġi imma niltaqgħu x'imkien ieħor mhux hemmhekk. Hekk qed tirraġuna. Insejt ġurnata illum? Xiex, Insejt? kelli niftakar. L-anniversarju. X'tixtieq sa dattan? X'nixtieq? Għatli li trid tixtri xi ħaġa. Ejwa, mukkatjuri. Iva mela lesni. Anniversarju jew. Ejwa, l-anniversarju. U roses? X'roses u ġib li hemm. Għalajtlek għandi għara, għandi daw. Daw hekk huma sbieħ. L-aktar ħaddihom la waqt xi lejla romantika hux. Natihom la. Natihom la lil min. Lil-mara hux. Le, jiena fil-kastej natihomlu, mhux natihomla, għax daw il-fjuri għall-anniversarju tiegħi u tal-boyfriend ta' meta tqalna l-ewwel darba. Kri, skużani tal-bira. Ma konx naf xi ngħid u laqqas nagħmel. M'għandekx għalfejn tiskuża ruħek. Sewa għamil żbugajt fija. Le, ma mhux sew. Vera sorry, Kri. M'għandekx għalfejn tiskuża ruħek. Il-bib għalhekk qegħdin. Allura, kif sejra ma' Joseph? Tajjeb. Imma llum mhux nitkellmu fuqi. Ilbes. X'inhu? Ilbes ħa marrudu kafe. U le, Kri, m'għandix aptit vera. U ejja fjom. Sar idejjaqni barra. Issa hemm bżonn li tidrata. U mija jsir tiddejjaq ukoll? Ne, ma tarax. Ejja mela, mura żil libsa ħammurru.
Eħilsuni malajr ħammur lem. Relax, Brian, eja poġġi. Jien suppost ix-xogħol taqjed. U safrat tamma sibnik xem mux vera siħbi. U għajja Brian poġġi bil-qeda u flex birra maħna hija. Ġiblu birra Fred. Jaħamu nġib il-birra, ma tax u minn taffarijiet daw. U għajjad billu jifqajja mux. Għala tikxer saħaj. Sir Brian. Ġar bieraħ. Ġara. Nsejt li għamet nofstar il-lock-up. Ma minn ġi għajdulek il-kummissarju? Għantawlu s-sinna ġifiri jissa. Le ma nsejċ. Allura? X'minna li qed tagħmel? Sew aħna naqalaw ruħna biex insommu l-pulizija l-bot minna. Battiġin tu tagħmel ġenata bħal dik. Dan li kelkom xtajduli. Brian, deċidu aħna. Meta tħaqqa mal-pulizija mhux int. Jekk teġi tagħmel xi ħaġa oħra bħal dik, problemi kbar ħajkonna. Peress li mhux biżejjed għandi. Għajja d-dejħajja bħal dik, Sir Brian għandek ħanut bħal dak, jien xint ħad fiħ bħal t-ċassada skemmu sabiħ il-ħanut li għandek. Ara ma tersqulix lejn il-ħalut. Hemmhekk mhux postkom, fimtu? Xaf, jiddaw. Mela aħna mhux li għandi bħal ħaddieħor jew. Intom le. Ara Brian niġu fejn irridu sewwa. La aħna u laqqas is-Sur George maħna kornuti tiegħek. Sew int taqbad titlaq bħal annimal mill-uffiċċju tas-Sur George, imbagħad tippretendi li ma ġiġ nfittxuk. U fuq kollox, jekk ma tridix niġu warajk, ara ma tiġix tagħmel xi ħaġa oħra bħal m'għamilt. Li jgħidlek is-Sur George tiddaħħal dembek bejn saqajk u tagħmlu bħal kelb tal-kaċċa. Dak li ma jgħidnalekx tagħmlux. U Brian, jekk għandek tisfida xi ħadd, isma' minni tisfidax lilna. Ix-xogħol u l-familja ddaħluhomx fil-kredu. Dak m'għandhomx jaqsmu. Mela ddaħħalx il-pulizija fil-kredu għax taf kemm nidduħ bil-qalb il-kredu fil-funeral tiegħek sieħbi. Qabel ma tħaltu intom f'ħajti, ma kienu jonqosni xejn. Kon l-aktar raġel kuntent. Ma xejn inħamba issa. Xbajt ngħidilkom issa fejn konna bqajna. Mela missakilek li qtajt qalbek Brian. Inti tafx missek tagħmel, missek tibda tintefa' magħna, hekk, tieħu fliexkun birra. U tħallas int. Hekk imissni nagħmel ukoll. Jien reġgħet ċemplet Fred. U ent taqtara x'affarijiet daw. Jekk teġa ċempel naqs mi mobile. Kisser mobile ħabba mara jew, aħjar qed teħlili. Ma nagħmel xi waħda minn tiegħi ma nafx x'inhu jżommni. Minti ċert li tajtula dal-manteniment. U meli nitċassat bħalek Fred ja ħasra. Jien mhux hemm immur il-bank wara QS niċċuġ biex iddepositaħ. Laqgħetlek li marċifitux, sinjal li marċifitux u inti li ċassat? Jien metlekx ġemilu li mor biex iddepositaħ, jew qed noħlom. U jien nafxejt li ġemilu qas biex nafxkilt il-bieraħ. Ma żgur mort jien ta'. U mela ħallija tgħid ċens. U le Fred għadek ma tafix dik xitan. Forsi l-kaxxir ħasbal. Dak li ħabib tiegħi jiena u il-bank tefawlu l-flus f'konti ieħor tagħha flok fil-kont tal-manteniment. Taħseb ċens. Ġitni frasi di. Ovvjament. Xed tajbi għadi jint. Għallek mill-paroli ċens, għabbatu ċempilla u għarek il-flus daħlux, ġax il-konti uħor minn taħħa, ejja, lisa dil-bicċa xogħol. X'konti ieħor tagħha mela dik għandu soltim ġiddem. Please come now, I think I'm falling, holding on to what I think is safe. Seems I found the road to nowhere, and I'm trying to escape. I am back when I heard thunder, but I'm down to one last breath. And will it let me say, I'm 6 feet from the edge and I'm thinking maybe 6 feet ain't so far down. Hold me now.
Please come now. I think I'm falling, holding on to all I think is sea. Għaw kollu sew? Intu rajtu, Brian? Jiviva għaw kollu sew. Ix kollu sew. Ħammur nġiblek naqra il-ma imbirek. Doris, jek joġbok. Mandi xej, toqox tinkwieta. Paul, kon diġa kellimtek, għadat la wahda tasqalija u ġibli xi ordnijiet. Issa mur niċċekkja d-dettalji tal-vjaġġ u nerġa' nkellmek, tajjeb? Kollu sew. Kif mortu llum? Tajjeb, ġewnis mhux ħażin. Aħjar. Issa mmur sal-uffiċċju nlesti xi biċċ xogħol u ndabbar rasi għax illum inħossni ġa meħlub. Sur Brian, dal-għodu ġew tnejje fiċċuk u wieħed minnhom għalli kien miegħek l-iskola. Galantome, stennik ftit u mbagħad wara li tajtu l-bukkett tal-fjuri telaq jiġri l-barra. U biex ngħidlek tant ħawadni li nsejt inżommlu flus. Biex ħawdek dur? U għax ġie mal-boyfriend. Beda jgħidli l-bukkett li ħajjixtri għal-boyfriend li ieħor biex taxjaqa miż-żewweġ mill-istajt nifhem u jinnaf. Kollu sew, Doris. Tinkwetax. Kollu sew. Tara. Xċar? Ma tlekx jien li ġralu xi ħaġa. M'għadux kif qallek li ma ġralu xejn? Umur mir-raqda li għandek, ara vera ċassat bil-berra int. Ejja ħankomplu. Mela fi wasan, ejja. 7.7. 7. Għadek għaw, Sir George. Għadni ma waqaf ċillu. Għaw bukket fjuri tridu, Sur George. Dak mi fejġibtu? Dak xtrajtu minn ħanut ta' Brian, kif konta maħniċa bukket fjuri. U xibtom jgħamlu? U enti ħudu. Kellimniħ ta' Sir George. Mux rabna xarba tajba u kol kif konna vija. Mela, u taf kif telaq meħdejna Sur George, nofsu stordut. Prosit, għaddejn ħajja għantom it-nej, Ara fitxu xamru kmim, għax għanna xogħol ġej, Ewejja, Sir George, naħdmu lek tant. Kellim tuħsew. Kellimni ħissotu, Sur George. Dak jibza biza minna daqs il-bar ta' Jannar. Nofs kelma minn tagħna ma l ġebu f'postu. Dak laqwa. Aħna ħalluk, Sir George, mela. Għal-għada mela. Joġbokaw? Sabi. Mux daqsek imma. Li naxqek. Vera taxxaqni għanajlek. Daqs l-ewel darba li l-tqajna. Tiftakar konna paċi fil-sħibi għalija daqxej xie tfajla jem. Murajdu li konna ġaġbajna ħarsu lej xurxin. Bazza kem ġibi xie ġiblek drink. Ħattilu. U għaddaqsek li tfajla mill-luminem tijaj bissetku. Għad kif jgħidu. The rest is history. Taf li tħammar li wiċċi l-lejla. Daqsek. Għala għajnek. U bejja dan. Għala għajnek. Asħaq minn jarana. Għadlek għala għajnek. E voilà. Dan. Thank you, Dan. Thank you. Dak għadu muxej.
Fadal. Hemm xi qaħed toqgħod tixtri. Inti, iftħu u għaraħ. Vera sabiħ dan. Għaġbok? Ħafna. Eżatt, tara anka s-sajs ta' subajkna fl-ammont. Our 5th anniversary. Happy anniversary. Issa, għara ma tiskirx, Biex insa suq id-dar. U jek joħodni? Tajt ċan suq il-karozza tiegħek laqas nidher fiha. Taġġibomx. Jien ma nafx kif is-suq onestament. Ħanajlek, jek jeżisti premju tal-ikbar għaġba fid-dinja, Interpo ħanajlek. Ftakar bħal dakinhar li ordnajna l-lobster. Ma tfakkarnix. Kemm stħajtina għajdi dakinhar l-ewwel darba li ħriġtek tikol f'restorant u spiċċaj taqla barra ħelwa. Kelli għabtit noqtlok dakinhar. Jien fejn naf li ma jġbukx il-lobster. Ma intem mit-teftef fih kont se niġġennen. Ħanajdlek, qed naħsibha nordna xwieħed illum. Hekk missek tagħmel u mbagħad inti jkollok iġġorn id-dar ta'. Ħanajdlek, mhix idea ħażina. Ġifieri nasa mmorru d-dar se terfani. U tajt li Aw, san. Hi, wasal. Iva, wasal fl-axħar. Għaj, ma ġurnata kelli. Tfarrak ta' veru. Kem domt? Xit nagħmel. Ġurnata meetings, wieħed wara liħor ma jeqfux. Sa nispera li dak il-kuntratt tal-gvern tal-flettijiet li ħajibnu nieħdu jien. Issa naraw. Ma nafx, ma niflaħx inkompli naħseb għalissa. Issa striħ naqra sabiħux. Biex jien hemmhekk? Iwa ta' dawk li qegħdin fl-aqda lest li jgħinu, Ma tista' tagħmel xejn waħdek san. Mendi. Jaw, moġbokx li kell. Le, mux ma ġobnix imma sumar li l-aptit. Inta okej għajt. Ġelek xi ħaġa. Konna qegħdin tajjeb tanti ħasra. Mela aħna xi darba konna sew. Le, qatt ma konna qegħdin sew. Diġi tittajt bi għajt. Nsejt meta konna rajjes u meta żżewwiġna. Xi ħaġa li suppost qed niċċelebraw illum, da ma jfissru xejn għalik. Toqgħodx tajjat miegħi ta'. Ħasra minn kollox qed nagħmel biex nipprova nikkuntentak. X'qed tidni nagħmel għajt? Taf xi. Ħaqqa tfal Mendi, mhux l-almutana kollu qed nagħmlu. Aċċetta r-realtà kif inhi. Meta naċċerta ruħi li m'hemmx aktar tama, iva naċċetta r-realtà. Imma mhux ħanħalli l-ebda tama taħrab minn taħt idejja. M'għandekx ċans. Għax se tagħmel? Ħataqlibi li biex żgur ma titlef l-ebda tama. Alright, il-problema jien, granted. I rest my bloody case. Missa, se tagħmel? Ħataqlibi li ħatitlaqni? Sten. Taf ma ħaseffina l-lum? Marko, żgur. Kellimni fuq Skype. Għada rrit inċempillu għara. Kif inhu? Tajjeb jinstemaw, hekk għalli insomma jinstema kuntent. Ma nistax inniżżela li telaq minn hawn. Iva ħannini, mhux jikber qiegħed, tidu nħallu ħiex ħajtu ta'. Nispera li qed jikol sew. Ej, min tiddaħħalli ta' taf kemm intu flus aħna dak għandu biex jgħix ta'. Taf kif innu t-tifesan? Ma nafx rridu dal-intrigu. Ma insomma, u jaf. Sella lik ta'. Xieratlu biex jiftakar naqra f'missieru, mux kull darba rrit inċempillu jien. Inti kelmu kif inkellmu jien bi-Skype. Oġi Skype san ħallina minnek. Jiena nċempel inkun irrit la antika. Til-ħafna imbarazz tat-teknoloġija tal-lum idejjaqna ħafna.
Laqqas kompjuter kważi min kapaċi nuża ħal-bżonn biss. Qed tixjieħli. Ifet nixjieħlek? Ma lissa ġibtlek xi ħaġa mhux sentijilek ta' mur isib xi raġel żagħżugħ ħajtijilek hu. Eġġibtli. Le, mhux se ngħidlek tal-li toqgħod tajjar nixieħ. Ejja, George, inti tafa li għadem żagħżugħ tibqa'. Żagħżugħ tajjeb mhux li kieku jgħidra. Jgħidli, ejja, jgħidli, ġibli, ejja, jgħidli. Foġġi. Naraw minn xejn. Ma George! Das jaqaw. Jaqaw xej. Rrid nagħtik sorpriża, nista' nagħti sorpriża għal Marti jien. Jien naf kemm tagħmel xogħol għall-għaqda u kemm tagħmel għalija. Nibda biex nuri daqsxejn ta' apprezzament bihom. Wajma, inti taf li nagħmel minn qalbi nagħmlu jien. Anki jien qalbi. Minn qalbi mort nixtrihom dawn il-fjuri. Oġbuk? Ħafna. Grazzi. Issa tista' toħodni d-dar. Għalfejn titkisser dak kollu li hemm bejniet ngħid. Dan, jien m'iniex ipokrita, noqgħod tranquilla, jsu xejn mhu xejn. Qed tibbaża żwieġ tagħna fuq ħaġa waħda biss. U qed titkisser inti u qed tkisser lili. Inti taħseb li nkuntent bis-sitwazzjoni. Ma tantx jidher li m'intix. Ja ħasra Mendi, kikun nistanti it-tfal kollha tad-dinja. Imma tafx li l-problema. Din mhix xi ħaġa li ġibta jien jew li ridta jien. Kella l-aħjar ħaġa li nagħmlu taf x'inhi, ma noħorġux aktar quddiem in-nies għax kull darba li tara tarbija tifferoċja. Iva niferoċja dan. Int ma tafx x'inħoss. U wara kollox, forsi iva dak li rid nagħmel nqafel ġewwa. Kemm id-darba rrid ngħidlek li l-kumpanija tan-nies iddejjaqni. Ħudni d-dar ma x'nisma' żjed. Għalfejn tobodni daqshekk Mendi. Min qallek li nobodok? Toqgħodx iddawwar id-diskors. Ma nafx ma dal-aħħar hekk qed turini. Qed ittini wisq mill-ar. Dan, int x'na momenti sbieħ flimkien u naħseb li għamilna pastajjeb meta żewwiġna. Taħseb? Imma jonqosna xi ħaġa dan. Iva tgħidlix li int ma tħoss il-vojt ta'. Id-daret inħossha tifgani, vojta wisq. Jiena u int niċċassaw lejn xulxin, niklu, norqdu u mbagħad nerġgħu. Dejjem l-istess. Iva ma x'nista' nagħmel jien ngħid? Irrid nadotta dan. Mendi. Iwa dik l-unika tama li għandna dan, please. Tafx qed tajt, taħseb li dawn huma affarijiet ta' ċajtajt. Ma nafx, taqbad u tadotta tarbija ta' ħaddieħor, hekk qed tajt. U wara kollox l-ispiża jolja wisq ukoll. Di mhix ħaġa li tfaqqas u bajk hekk taqbad u tiġi, u wara kollox aħna ma naffordjawix laqqas. Ma jinteressanix mill-flus. Qed tara fejn jiġri moħħok int fil-flus. Dawk jiġu minn hemm u minn hawn. Forsi nsibi xi ħadd biex jgħinna. Xu tajt ċuċati Mendi, xiex ħassib il xi ħadd tgħidlu isma' tini l-flus ħana dotta tarbija. Jista' jkun hemm. Xiex, x'inti tajt? X'inti tajt biha? Ara l-ħabib birti għaj Brian. Għandi bżonnok terġa' titla l-Olanda ġbin. Iva, Sur George. Naf illi konna ftemna li nieqfu daqsxejn ħalli tilħaq tistrieħ naqra u jkollok iktar ċans tagħmel naqra action mal-mara fis-sol. Imma frankament ġitni opportunità li ma tantx nixtieq wisq illi nitlifha. U għad ħanajdlek minn issa nippreparak ħalli ma tiġix b'ħafna qrid bħal ma tiġi s-soltu. Għax hemm minni Brian. Il-qrid li teqret kieku taf kif jixrob li moħħi ħasra. Bad jispiċċaw jaħlu miegħi daw it-tnejn. Mhux sew hekk, xi tajt Fred? Mela, u jien naf kemm inweġġa meta naqla xi ħasla għal xejn. Ma ninfaqax nibki biex dan ma jitnejjekx bija. M'hemmx għalfejn tibki biex jitnejjek bik, Fred. Oj, insulti fil-konfront tal-ħaddima tiegħi ma jsirux, fimt? Hekk taf tagħmel Sur George. Tikmanda kulħadd tibbaxxi rasu għalik.
Imma titkabbar kemm titkabbar. Kun naf illi jekk tolli ħarja l fuq, l-istess ħarja ssib meta tinżel lura. Tilaba tal-intellettwali, mentri fil-verità jekk isir tafek sew toxa titnejjek bik. Għax dak li int, oġġett ta' żuffjett. U l-miżerja t-intelligenza l-għandek jekk tista' sejħilha hekk. Tipprova tgħaddiha lil dawn iż-żewġ kreaturi ignoranti li jinsabu ċerti u lesti jilabu l-flus li Londra huwa post f'Malta. Taħseb li ħadd impressjonani għax għandek il-flus u n-negozju. L-aktar jekk sibt kollox sħun mingħand missierek, intu sħabek dejjem dak li intom. Għalija u s-soċjetà kollha, kull nifs li tieħdu huwa misruq mingħand min verament jixraqlu. U postkom, mirdubin taħt miżbla, jademel! Hello. Wara joħosra kemm jinstema' mħassar miskin Brian tagħna. Tista' tgħidli xi trid? Milli jidher domt ma tħall torqod dal-lejlux, jom il-ċilej li mqajjem, George, m'għandix abtit il-paroli vojt. Iva Doru, le tinkwetax, dal-waqt ġej. Doris. U hija Doris, ta' nixtru aktar pots. Ija, bħas-soltu. Kien hawn il-mara. Ġagbin. Xi trid? Naqra sandi llum. Ma nistax. Għandi wisq x'nagħmel u m'għandi xejn. Anki jien għandi x'nagħmel Braj, imma ħin għalik dejjem insible. Ħadd mod qabdek. Braj, inti ejja bil-kelma tajba. Ekkun qed nistennik. Tista' ddum tistenna x'minix ġej. Ħadd tisfidani Braj. Ismani George, jien għandi ħajti wkoll. U ma tistax tippretendi li kollox idur miegħek. Jien minix ma' dawk iż-żewġ qoġġiba li għandek joqgħodulek għal kollox. Jien minix ġej. X'qed tara ġus? X'ġara? U le, mhux kif qed taħseb int, Manuel. Mhux kif qed naħseb jien, qed nara quddiem għajnejja. U le, dakka biex inkun naf. X'qed tkun taf qalbi? X'qed tfittex? Ir-rapport ta' temp għal għada? Le, hux. X'qed tagħmel taqra dwar il-breast cancer dejjem tivvintalu taħbili? Le, jasem qed naħbilek xejn, rid inkun nafek. Kurzità, m'għandi xejn, vera. Ġus, għamil li grandismu pjaċir. U wieqaf trattani ta' tifel żejr. Ejd li x'qed taħbili. Ġej, diġak, lek Manuel. Se tagħmel? Se nċempel il-ġino u ngħidu li m'iniex dieħel għal xogħol illum. Għavet tagħmel dal ġeb kollu. Hello, Jane. M'iniex dieħel għal xogħol illum. Ma nistax inkellmek bħalissa. Ciao, ciao. Imma li xed tagħmel hekk għajt. Għax int kattiva tiegħek innifsek għalhekk. Ma toffirrit taqla qalbi biex toħsib saħtek. Min taħseb li qed titmejjel qalbi? Min? Meta ħaddaħħala frasek li saħtek hija importanti l-ewwel santu ħaġa għalik. U għal ħadd iżjed. Iva ma mhux mirjed importanti t-tabib. Żgur, u ma rridniex niġu miegħek. Għandek rasek ibsa żonqor. Imma trattaba jkollok taf. Issa trattaba jkollok. Alla, iva, żomm, ejja bil-qeda, ejja ħanajdlekix għalli, ejja. U tgħid mhux se nemnek, kemm se ddum titħabbija. Fl-aħħar nitgħallem jien ta'. Qed tara li x'ma ngħidlek xejn, qed tara x'pandemonju qlajt. Mela murara kemm hemm affarijiet iżjed li m'intix tgħidli. Ma rridx nisma' jekk tittiġi ejja. Iva stenna, Madonna tal-ħnina. Daż-żgħir tiħjom u ttieħ xejn iżjed. Sewwa jagħmel Ingrid, xi darba bħalu konna ta' aħna.
Murejt l-oħtu li ġibtu għawillu, mera x'tagħmel xi ġlida tinqala. U iwa miskina dal-boħra ġiba ta' wkoll. Int bis-serjetà, x'in ġibhom it-tnejn daqqa, għamiltidhom jagħmlu dak xi tsunami jew. Lena nħoss hawnhekk. Kieku nista' laqas niċċaqlaq minn hawn. Żgur ukoll. Għandek Lena u barra ngħidlek. Speċjalment fis-sajf hemm minni. Wara xi ġurnata xogħol hekk niġi, nbiddel, nomoma u noqgħod hawnhekk nirrilassa. Għad flaxija ġili nagħmlu xi barbecue wkoll. Ma żgur, kieku hekk nagħmel jien ukoll. Iva mhux se nkun relax bħalek, biżżewġ titfallandi. Il-pool jonqoshom id-dar ara x'jagħmluli kieku. Aj, ma dawk tfali għasra ing. Hemm daqshekk hawnhekk laqas xejn, laqas torbi ma tisma' ta'. Ajma l-iktar ikolli xi ġurnata bħalma kelli llum. Mejta nkun biex niġi hawnhekk noqgħod nitpaxxaw fil-kwiet. Kelli telefonatna luq qatatni minn ġewwa ta' ħadd battika ta' nobis. Għala xi ħaġa san? Da żgur li nqala, waqgħet waħda mill-istens ta' tax-xawer. Għamlet ħafna ħsara hu. ċempil dil dak li għamilhom ġi iċċekkjom kollha wieħed u issa ħajkollu ħalas għad-danni hu. Inkwetajt, għal ħarġ tiġi li xi ħaġa dakinhar tarftuħ kieku mutilkom hemm. U le, ma tisma' wara kollox affarijiet jinqalgħu sanu. Mun daqshekk vera. U le toqgħodx tinkwieta mhux kollox mexa ħarir sissa. Isma' la qed issemmi l-ftuħa x'insejt ngħidlek ara. Għandi kemm tkellimt ma' Kajli mid-dera l-caterer kollox nofs prezz sejtina għal dakinhar. Aħjar ħin qas spejjeż. L-aktar meta tikkunsidra l-budget li għandna, Ismani, il-budget importanti, imma ra nkun naf li għandek bżonn xi ħaġa u ma tgħidlix, U le, jiena dejjem nimxi mal-budget ta' ma tafx inħobb san jiena. Li dak li tifranka llum taf tiġi bżonnu għada. U iva minn daqshekk vera m'għandna benefattur jifla, tinsiex. U le. Sista kollox servina ta' u għajna jidwa kif il-bambin jipprovdi wkoll ta'. Min ġabinna s-sodot, min ġabinna l-amara. Dak tal-madum ħallastu list. Serraħ rasek. Issa taf xiridu noqogħdu attenti għax naħan ospitaw in-nies u mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma rridu noqogħdu attenti. L-inqas ħaġa. Le, ħallik mill l-inqas ħaġa xi sparaw il-fuq dawk. U hija s-sara nkellem naqra l-Brian ir-raġel, forsi tina xi sponsor ukoll. Ma nafx hekk lek, x'aħna għandna negozju tal-fjuri sa. Nilqażetlu xejn lilu. U hija dak mhux se jgħid le żgur. Grazzi Ingrid, m'hawnx bħalek int. Jason. Yes? Għandek il-mami vera brava. Naf. Ara is issir bħalha ela tikber. U mela xiex Lili. Iva Jason xaf żajtek. Ups, sorry. Uff, kulħadd sejjer bija di tal-Lili xi dwejja kemm tinstema kera. Ħalli dak għadu tifel. Ma nafx kont nagħmel mlajrek Ingrid, l-oħra, affarijiet żgħar san. Għal-grazzja tal-sib team committed. Ma nafx kont nagħmel minarkom, għax da żmien diffiċli biex issib nies bħalkom. Ma l-iktar jekk niġu għada pitata kif irrid ir-raġel tiegħi jinsiru NGO diġà qed nitbażru issa ħseb u wara. NGO? U iva, fibni. Jekk jiżdied ix-xogħol se jiżdiedu n-nies, le? Nkunu nistgħu nqasmu x-xogħol aħjar, mhux hekk? Ekku. Moqgħod attenta, nimxu pass pass, aħjar ma noħolmux wisja xi hekk naqbad noħlom jien ma niqafx ta'. Naf waħda bħalek jien. Għana minna għabda l-għodu. Rajt, podġu bil-qeda. Bonġu, doktor, bonġu, kif aħna? Mux ħazej man gergrusta, dejma dejjem passurta. U intom, xabkom la? Il-rasib se ta' Marti. Man. Ħallina ħan nitkellem jien issa ġoż. Dott, irridu nkunu nafu x'għandha. X'għandha f'liema sens? Veru li jattila li jek tibqa tħossib boċċa ta' sidira sa xarri ieħor għandha terġa' tiġi għandek? Anzi, Manuel, jien li jattila li m'għandix għalfejn toqgħod tinkwita żejjed. Veru jew le? Manuel, mhux hekk. Ma nafx għalattu li leħnek miegħi. Skużani, Dott. Skużani, imma bħalissa qed nibża li ġejja xi waħda kbira fuqna. Ma ġara xi ħaġa? Inti rġajt ħassejt xi ħaġa oħra? Tkellem, ġoż. Erġejt ħassejta? Dalgħodu nsibha tfittex fuq il-laptop dwar il-breast cancer. U ġennint. Et ħanaqbatu niġi nistaqsilek personalment ħana raġettela, għax diħli ftikdib li mijiex. Sa xħad daqsek billi ġejtaw biex tagħmel daxxenati. Biex nkunna fil-verità, ġoż, għalhekk ġejt. U jiena kontra qalbi Manuel se jkolli ngħidlek li ġejt għal xejn. Manuel, Josephine mhux l-unika waħda li tiġi hawn ħabba dawn is-sintomi. U jien ma nista' nagħmel xejn ħlif li nirreferi għall appuntament.
Ġifiri għamilt l-appuntament? Għal-mammogram, Iva, biex naċċerta ruħi li m'għandi xejn. Ġifiri ħatamil mammogram u jien ma naf xejn. Meta kien besibek tgħidli? Meta nkun ċerta li m'għandi xejn Manwel għax int pat-tfal tagħmel. Tinfaxxawx raskom qabel taqsmuha issimgħu minni. Dak xogħol Manwel. Għalhekk ma rejtekx tqalleb fuq l-internet dal-għodu, kont se niġġennen dak il-ħin. U issa din ġdida din tal-mammogram. Le m'għandix għalfejn inkwieta, ma tarax. Manuel, it-testijiet iridu jsiru bħala prekawzjoni. Dana għaw minn ma jkollu xejn u tajjeb li jagħmel it-testijiet, għaseb għarek nħassejt xi mis-sintomi. Hemm il-każijiet li ma jkunu assolutament xejn, anki jekk dejjem tajjeb li wieħed joħsib f'dal l-affarijiet. Issa Manuel, imbil toqgħod tinkwita żejjed xi tkun ħadd, tinkwita lilek innifsek u madwarek tista'. Dott, irridek tkun ċar miegħi. M'hemmx tidwir mal-lewża. Ejdli, jista' jkollha kanser iva jew le. Manuel, kollha kemm aħna jista' jkollna kanser. Dan għabli għandi jienu laqas biss jien stess m'għandu ngħid. X'inrid ngħid. Nistennew it-testijiet tal-mammogram u mbagħad naraw. Iktar minn hekk ma nistax ngħidlek. Skużani, Dott. Hello, Sinjur. Fiex nista' naqdi? Bonġu, Sinjura. Proset kemm tkun sabiħa u ħej. Dak kollu xogħol is-Sur Brian tafx. Bil-aqal ta' ġbinnu. Is-Sur Brian, ma nafux. Għalli jista' jkun mhux hawn qiegħatux. Għalissa du ma daħalx. Dal-aħħar qed jidħol ftit tard, mhux soltu tiegħu. Rittu xi ħaġa? Le, għax hemm dik il-biċċa għalqa fuq in-naħa ta' wara tal-ħanut. U ma tintużax, u ili nosserva. U għadħan iġi nkellem lill mgħallem, forsi ma tafx kif. Ma nifhimx ruħi qalbi, l-aħjar li tkellem lilu ta'. Ma jimpurtax, inkellmu darb'oħra. Caroline, għawnek ma nistgħux noqogħdu niġru ġaħatlek. Skużani, Sinjur, ma taf inti t-tfal ġennuk. U xi trid tiskuża ruħek ukoll. Caroline jisimha żgħira. Żgħira, jintenna għandi ta'. Caroline! Le, għandha raġun. Telmu żgħira tafx. Din it-tifla tas-Sur Brian kombinazzjoni. Iva? Tafu Sur Brian? Le, ma nafux qatt ma tqajt miegħu, ma nix li nkellmu fuq xi ħaġa. Ma tinkellmu darb'oħra. Nannu ħudinna l-trazzi l-Doris. U issa mhux ġaħatlek xi wieħed illum. Ara jiena wkoll kif spiċċajt, sirt qisni l-fotografu tagħha. Tix noħodulek jien. Okay. Tuni d-bissima. Ara kemm ġejt sabiħa, ħej. Tajjeb, Jim. Ek trid intux, toqgħod tippoża r-ritratti. Taf għaliex tagħmel hekk din, biex meta ma mbagħad tiftħilha il-Facebook, tpoġġihom kollha hemm. Imma l-mobile tiegħi isbaħ minn dak, ta? Tgħid mhux hekk. Tgħid mhux hekk xejn. Tix neħdu ritratt, ħanara. Kollox sa. Aħna tnejn flimkien. Mela, bissima. Għala kemm ġi sabiħara. Iva, vera kemm ċar. Ux. Wieħed għandi bżonnan. U issa jekk trid tgħid il-missierek mhux lili. Dak kien jonqos għallum, tara dak il-mobile. Lesti, tħajret. Tfal huma. Mbagħad għandi ħaġa jien meta nara tfal daqshekk dħulin, insir bħalhom.
Xi trid George? Min tisa tiskuża ruħek. X'nagħmel? Tiskuża ruħek tal-li qlajtni. Ma mil xej, ġejt għax rittint. Ħad kompli tisfida. Ek ħad kompli sejjer. Għajla. Għall-aħħar darba ħanajdlek bħan nies. Għajdli sorry sabiħ. Isek drajtu l-Sur George Hughes. Flima sens. Drajtux. Ifhem, illi naħdem hemm sena issa. Tidher tibżax. Xi trid tgħid biha Daniel? Kollox nofs kliem. Għamilt mistoqsija, jew laqqas nistaqsi ma nistassa. Grammy ġie miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell.